Żewġ skejjel u student rebħu kompetizzjonijiet separati, parti minn inizjattiva li ħadet il-pjattaforma Ġemma, imirata biex issaħħaħ l-arfin finanzjarju permezz tal-ippjanar tal-infiq. L-istudent Daniel Attar trebaħ il-kompetizzjoni bl-isem ta' Karus, billi ħoloq app li tista' tintuża kemm fuq sistemi Android u kif ukoll fuq sistemi iOS. Mawwan News huwa spjega kif se taħdem eżattament din l-app. Mela l-applikazzjoni ħa taħdem kollaborazzjoni bejn il-ġenituri u t-tfal fejn it-tifel li krea l-ħidma u mbagħad il-ġenitur meta titlessa din il-ħidma il-ġenitur japprova u flimkien jistgħu jaraw viżwalment kemm ħidmet lesta tfal u allura taħdem flimkien biex it-tfal ikomplu irawmu relazzjoni bejn il-flus u l-ammont ta' xogħol meħtieġ biex jiġbru dawk il-flus. L-app hija maħsuba biex tibni relazzjoni bejn il-ġenituri u tfal dwar l-infiq fid-dar. Din tagħti wkoll sens ta' valur lix-xogħol. Ingħata wkoll rikonoxximent tal-kompetizzjoni The Money Challenge fejn skemi ta' din ix-xorta jiġu promossi fl-iskejjel. Bit-tema Build Your Future Be Smart About Money, 10 skejjel ipparteċipaw u ħejjew proġett viżiv ta' 10 minuti li fih jagħmlu l-proposta finanzjarja tagħhom. Il-Kulleġġ San Tumas Moro u l-Kulleġġ San George Preka rebħu din il-kompetizzjoni għall-idejat innovattivi tagħhom. Minn fost l-istudenti ta' żewġ skejjel rebbieħa tkellimna ma' Alaja Aquilina, studenta fl-Iskola Sekondarja ta' Santa Luċija. Minn din il-kompetizzjoni ħadna illi kemm huwa importanti li verament nibżgħu għall-flus, mhux għalina biss imma anke l-ġenerazzjonijiet ta' warajna. Il-Ministru Michael Falzon qal li din l-inizjattiva tgħallem lill-istudenti li minkejja l-koll li konna diversi xewqat huwa essenzjali li nagħmlu deċiżjonijiet finanzjarji għaqlin. Huwa importanti li wieħed jaraf jagħmel l-għażliet li huwa importanti tul ħajtu anke minn ta' żgħira, huwa wkoll importanti li wieħed jibda jippjana l-finanzjament il-flus tiegħu anke għal perjodu li huwa relattivament fit-tul. L-app tista' titniżżel mis-sit gemma.gov.mt/karus.